and it feels like summer. Ninsabu l-Belt Valletta fejn illum ġejna nistaqsu n-nies kif beħsibhom iqattaw il-ġranet tas-sajf. I'm working always. I work between Monday and Friday, so I have only weekends off. And then I spend by going to the beach. Baharu. Bahar taġbiex. I'm trying to enjoy as much as I can, but unfortunately with the COVID restrictions, we cannot do many things. Noqgħod id-dar, jiena xtrajt l-pool għax għandi tifel żgħir jiena. Noħroġ ma' ftit nies li huma familja tiegħi biss. Palissa ħieti toqgħod attenta. Alla volja ħafna nies mingħajr maskli, jivvintawhom. Xogħol filgħodu u flaxija sija baħar. Nsibna għaxan simmur sal-baħaru. Intaqna aktar mal-familja u. Ġifieri noħorġu fil-għaxija jista' jkun, ġifieri xorta naħdem ftit. Intant staqsejna wkoll jekk għandhomx ħsieb li jsifru tul dan is-sajf b'ħafna juru tħassib anke minħabba l-COVID-19. Għavar is-saleh. Għal-is-saleh. U xwiegu ma morrux għal-saleh. Għabba ma naraw. Emmissjajnieh. Jissidilja kollox ma morrux. Ġili nħdu l-vaganza mmorru per eżempju x'imkien nistgħu xogħol lukanda, nħdu dana, però ma nsifrux żgur le. Għal-is-saleh mhux ideali l-istifa. Konna wieħed il-bukjat, ma morniex. Imma l-bżonn niġalek tagħmel dak li ma tridx. I would like, but unfortunately it's not possible, so I need to enjoy Malta. Kont qed nippjana biex forsi mmorru sa Franza, jew forsi mmorru anke kemm immorru ġurnata biss, imma leħi. Aħjar toqgħod attent. Nittama li nkun nista' nsif dal-waqt għandi appuntament ta' xogħol li huwa ta' kull sena u nispera li ma nitilfux. In-nies wieġbu wkoll għad-domanda tagħna dwar se jagħmlu fil-jiem ta' madwar il-15 ta' Awwissu. Santa Marija naħseb jien xtaqt immur darba mqaraw dex għall-ġurnata. Jiena leħi, jien kieku kont ħaniċċelebra tal-balluta, imma bħalissa xejn qed isir. Kemm tista' tmur il-qudies normali, mbagħad forsi tmur id-dar, forsi tikom naqra xi ħaġa miegħek u ma' familtek, aħjar hekk. Ngawdu kemm nistgħu minnhom u Le, ma nixtieqx noqogħdu nitlu f'ħafna follow hekk għalli qed nivitaw ċertu ċertu rassa ta' nies u hekk. Kellna wkoll xi kummenti li spikkaw. Jiena nħoss li l-ħajja ma nbidlitx. Issa taħdem jew ma taħdimx il-vaksin, il-ħajja xorta baqgħet boring. Kellu għatewlu coffee morning sa niġġennin. Għax it-tombla nħobba. Le, xejn. Għanu nfex fuq ndaħħal ir-radju miegħi fuq is-sodda. Ma tinqum insajja xi titgħamel. Ma tistoqgħod barra xi sħana wkoll. Intant wara jiem ta' riħ pjuttost qawwi u żiffa friska matul il-lejl, jidher li fil-ġranet li ġejjin it-temperaturi f'pajjiżna se jerġgħu jollu rashom. Diversi siti qed jindikaw li bejn il-ħadd u tnejn se nħossu sħana tiżdied sew. Fil-fatt fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla t-temperatura mistennija titla' għal 35 grad. U l-inqas bil-lejl se tkun ta' 25 grad Celsius. Matul ix-xahar ta' Ġunju ġiet irreġistrata l-ogħla temperatura għal dak ix-xahar illi kienet 41.5 grad Celsius fl-aħħar jum ta' Ġunju. Desiree Grek mill-Belt Valletta għal Net News.